Diane Kassar-Bonnici u Jean-Claude Tonna. Dawn huma żewġ persuni li rebħu t-titlu ta' Miss and Mr. Global Icon European Union u qed jistennew biex fis-26 ta' Lulju jikkompetu f'kompetizzjoni prestiġjuża oħra din id-darba f'Los Angeles l-Istati Uniti. Il-vjaġġ tagħhom beda propju minn hawn Malta fejn ħadu sehem f'kompetizzjoni taħt id-direzzjoni tal-organizzatur Gaetano Busuttil Cordina u ma rebħu ngħataw iċ-ċans li jitilgħu Londra biex jikkompetu f'kompetizzjoni oħra. Hemmhekk huma rnexxielhom jirbħu t-titlu u jġibu din ir-rebħa lejn pajjiżna. Ftit jiem qabel ħallu pajjiżna l-Istati Uniti One News tkellem magħhom. Diane Kassar-Bonnici qaltilna li bdiet timmudella 14-il sena meta dak iż-żmien kienet persuna mistħija ħafna. Hija komplet tispjega l-esperjenza li kellha f'Londra. Konna grupp Maltin li kompetejna ma' grupp Ingliżi mhux ħażin, ġifieri aħna ħdehom veru konna ftit, iżda jiena u Ġan irnexxielna nirbħu ġewwa l-Ingilterra wkoll. Min-naħa tiegħu Jean-Claude Tonna qal li hu minn dejjem kien jogħġbu l-immudellar tant li ommu kienet daħlitu f'kompetizzjoni meta kien għadu żgħir. Huwa qal ukoll li t-titlu li rebaħ f'Londra kien ta' unur għalih. Kienet esperjenza sabiħa ħafna, bħala stage kien kbir, bħala nies kienu supportive ħafna u ovvjament l-isbaħ ħaġa minn din l-esperjenza kienet illi ġibna l-onur il-pajjiżna. Diane u Jean-Claude temmew jagħtu l-parir tagħhom lil dawk it-tfajliet u l-ġuventur li jixtiequ jibdew il-karriera tal-immudellar. Jiena nħeġġeġ il daw kollha speċjalment in-nisa miż-żewġin li qatt ma huwa tard jekk jixtiequ jagħmlu xi ħaġa jaqbdu jagħmluha l-ħajja qasira wisq biex noqogħdu naħsbuha. Nissuġġerixxi li ħadd ma jaqta' qalbu għaliex hemm ħafna obstacles ovvjament. Mit-tim ta' One News nawguraw lil Jean-Claude u lil Diane aktar suċċess fil-karriera tal-immudellar tagħhom.